Amber. Amber kienet tifla b'saħħitha bħal tfal oħra hekk. Ta' 4 snin Amber jaqbadha kanċer aggressiv u jkollha bżonn 7 xhur kimo. Kienet tkun bla xar. Kienet tgħidli papa meta jikber li xara ħankun bħal David Girls. Fit-8 ta' Settembru ta' 4 snin u 10 xhur Amber tħallina. Għattila mur strieħ binti, mur strieħ. Għax batejt bizzejiet. Dawk il-klim għassax ninsijom l-axħar klim laqat li binti. Noel jiftakar meta ċkejkna Amber indunat li se tmut. Daret fuq omma. Għaltila mama, għaltila jien ma rridx immur fejn Jesus, għaltila jiena miegħek irrid nibqa', għaltila x'jiena nħobbok. Lill-Amber Noel jitloba kuljum. Ngħidilha binti, nedra ħsiebhom il-daw it-tfal. Għax daw għaddew mill-xi xaddejt inti tħallihom ximutu, ħsiebhom. Sentej wara li xkejkna Amber tħallina, Amber, il-kantanta, tirbaħ il-Malta Eurovision. Adattata t-tifla tiegħi because she was a warrior. Ġibtila s-santa tat-tifla tiegħi hawnhekk, għedtila Amber il-lejla ħatkun il-guardian angel tiegħek and you will win, and she did. And I'm very proud of her. Amber tajt li qabel kantat talbet li xkejkna Amber. U l-papa tagħha kontatjanu għatlu l-lum il-performance tiegħi ħatkun dedikata t-tifla tiegħek għax she's going to be my little guardian angel and she was with me. Kienet miegħi llum u ħassejta. Amber tajt li grazzi għat-telefonata tiegħek.